Il-kap nazjonalista Bernard Grek għal li għal kunċert privat stravaganti organizzat mill kopja Mezzola fit teatru Manuel. Mort tal kunċert Roberta Mezzola fil manuel Mish ta' sijota mish ġeċ mis pero jiena din il-rappresentar għettajt ma għattendijġ. Il-ħat li għadda l-gazzetta l-lum id dettalji jibrabta ma dan il-kunċert ekki fit-deskrivitu bħala reċiviment la grand fil-Manuel fil-facċata tagħha. Li Avveniment li għalieħ mux bissin kera teatru sħiħ izdaw kol l-Orkestra Nazjonali. Punt interessanti kien il-mistidna speċjali għal-dan l-avveniment li sewa luf ta' euro. Richard Kakija Karwana, wieħed minn dawk li għasni t politika fil-Partit Nazjonalista. Partikolarment dik ta' Gonzi Pien, kim prezenti fl-imkien ma' l-ex-Prim-Ministru Lorenz Gonzi, kakija Karwana jisli l-Metzola fil grupp ta' eriptiju li inkludu wkoll il-Beppe Nekadami, Kerola Kolina, Lorenz Gonzi u Luis Galia fost oħrajn. L-istess klikka ta' fuq u dimnet me ta' f'titta l-ġematilu, Metzola għamet taħdita fil-kazim malti. Maddan kollu l-kap nazjonalista Bernard Grek, l partit t Roberta Roberta Metzola te kandidaruħamiju biex jissi posta fil-Parlament Ewropew lan asbis mara l dan l-avveniment. Vizibilment skomdu Bernard Grek, dwar il-konċert ta' Mezzola, komplej id-najk. Jena il-manuel -well imur diversi drabi, ovvijament ikkunim rappresentazjonijiet, jena miex kustjoni l-imur għal-konċert Roberta Mezzola, jena, jena mort il-manuel l mort l-mortin għal sabiħa.